Merħba, l-programm huwa Ras Imbras, mhux nhar is-sibt li ġej, ma s-sibta wara, s-sibt 8 ta' Ġunju. Pratikament issa wasalna l-inqas minn ġimagħtej sabiex il-Maltin u l-Awċejn imorru jivvutaw fl-elezzjonijiet Ewropej biex jeleġġu 6 membri parlamentari Ewropej u biex jeleġġu wkoll 68 kunsill lokali, 67 għax lokalità minnhom diġà kompost il-kunsill lokali, ma insomma biex jeleġġu l-kunsilli lokali f'dawn l-elezzjonijiet lokali dan ir-round ta' elezzjonijiet lokali illi jmiss. Illum Ras Imbras ma' Louisen Pulis, kandidat tal-Partit Nazzjonalista tal-elezzjonijiet Ewropej. Grazzi tal-ġej tal-programm. Grazzi lilek u nsellimlek u nsellem it-telespettaturi kollha. Kif qed tgħixha din l-esperjenza ta' kandidata tal-elezzjonijiet Ewropej l-ewwel darba, le? L-ewwel darba iva. Kif qed tgħixha? Hija xi ħaġa straordinarja. Il-kuntatt kontinwu man-nies ma' kull faxxa tas-soċjetà u tesperjenza first hand il-bżonijiet tagħhom, x'inhu jdejjaqhom, l-aspettattivi tagħhom, jiġifieri hija esperjenza sabiħa ħafna li tgħallmek u tgħinek tkompli tikber. Il-kuntatt man-nies għadu iktar importanti fid-dinja tal-lum fl-2024 mill-social media, mill-online, biex tilħaq udjenza għusa normalment dan jintuża, u biex twassal il-messaġġ li trid int. Ma l-kuntatt man-nies jibqa' importanti. Huwa intimu, huwa ħafna iktar personali, iva, iħalli iktar effett. Il-kuntatt, jekk aħna ninsew il-kuntatt personali u nieqfu naraw il-polz tal-poplu, ma nistgħux imbagħad immorru biex nirrappreżentaw l-interessi tagħhom. Jiġifieri il-kuntatt ma jista' jaqaf qatt jekk kienu ċittadini, jekk kienu ma stakeholders fin-negozju, jekk inti hija hemm bħala pont. Kull membru parlamentari Ewropew huwa pont, bridge bejn dak il-lokali u xi jrid iġib fl-aħjar interess ta' Malta. Jiġifieri le l-kuntatt man-nies mal-stakeholders ma tistax titilfu bl-ebda mod. Inti għad li l-kuntatt man-nies itik iċ-ċans lilek ġifieri semmejt il-polz tal-poplu tkun taf x'inhu jaħseb il-poplu. X'inhu jaħseb il-poplu bħalissa? Il-poplu bħalissa hemm sens kbir ta' biża', hemm sens kbir ta' qtieħ il-qalb u hemm ukoll sens ta' tama u għaċċa l-bidla u għal-ġustizzja. Jiġifieri hemm diversi emozzjonijiet. Meta tgħidli biża'. Biża' minn xiex? Mela, l-ewwel nett, il-biża' id-deja vu speċjalment dawk li leħqu tmeninijiet. Il għaliex id-diskors li qed isir. Aħna qed nagħmlu qisna kruċjata kontra min irid issewwa u mbagħad nużaw kliem tqil bħal inqattawhom biċċiet jiena ilbis lingwanti lesta l-ġlied qiegħed fir-ring. Ħanik nieshom. Dawk huma metafori li jintużaw anke fir-ring politiku. Hemm mod u mod kif tuża l-metafora. Mela, għandna lil xi ħadd li qal irid jagħmel gwerra kontra il-ħażen u l-korruzzjoni, dawk lesti li nsalbuħu l-ħin kollu najruħ, mentri mbagħad qed nigglorifikaw il-min qed jgħidilna isma' lesta l-ġlied. Jekk tara anke d-diskorsi għax jiena nħobb narhom mhux biss insegwi il-headlines jew x'intqal, meta inti tqanqal emozzjonijiet ta' żmien il-58 tas-70 sen ilu u iktar. U mbagħad b'dak l-isterizmu, b'dak l-ajat kollu qed tappella l-kalma, kif x'messaġġ qed tibgħat tan-nies? Aħna ma ninsewx li kull politiku, kull politikant qiegħed hemm biex iservi l-poplu, mhux biex jisserva bin-nies. Inti għat li wkoll għat li jisma' n-nies għandhom użajt il-frażi qtieħ il-qalb. Iva. Però daw dil-biċċa xogħol u daw iż-żewġ affarijiet li semmejt fis-surveys ma jokkorrux. Is-surveys jibqgħu juru li l-Partit Laburista għandu vantaġġ tajjeb dawn l-elezzjonijiet. Iva għandu vantaġġ tajjeb, però jekk naraw jiena ninkwita wkoll għaliex u għalhekk fuq livell Ewropew nixtieq naħdem fuq it-tisħiħ tad-demokrazija u iktar mekkaniżmi li jissalvagwardjawha u mekkaniżmi oħrajn ta' sanzjonijiet f'każ li pajjiż ikun konformi, ma ninsewx illi l-Ewropa hija mibnija fuq il-prinċipji tad-demokrazija u s-saltna tad-dritt. Daw l-elezzjonijiet kemm verament huma ħilsa. Meta qed naraw l-abbuż kollu tal-power of incumbency, jiena m'għandi xejn kontra illi l-poplu jkun sostnut, bl-ebda mod. Però it-timing, daw ir-rounds ta' ċekkijiet kollha fi żmien l-elezzjoni,
li nużaw flus tal-Ewropa. Il-power of incumbency ħafna drabi kull gvern jiġi akkużat biha din li meta jersaq lejn appuntament elettorali, l-oppożizzjoni dejjem tgħidlu tipponta subija u tgħid inti qiegħed fil-gvern qed tagħmel minn kollu biex tibqa' hemmhekk ara x'inti tagħmel qed tilab bl-emozzjonijiet, forsi qed tilab affarijiet oħrajn tan-nies. Imma kulħadd ġifieri il-power of incumbency kulħadd juża jiena. Imma li tappella huwa mod illi tuża l-assi kemm lokali u kemm anka tal-Ewropa biex inti lin-nies tagħmihom hija differenti. Anka treating huwa legali. Daw il-ħafna vouchers, pjanti u rigali oħra. Dak huwa treating huwa legali. Kieku l-Unjoni Ewropea tinduna jew tkun taf li qed jintużaw fondi Ewropej għal dawn l-iskopijiet li qed tgħid. Ma taħsibx li kieku titkellem? Iva titkellem. U jekk tkun taf, ħatiħu azzjoni. Nerġa' ngħid jiena fuq l-assi Ewropej qed ngħid fuq is-sussidji tal-Ewropa tal-bdiewa li x'kombinazzjoni ħajjiġu issa. Il-problema hija timing. Jekk inti trid issostni l-poplu, jekk il-flus li ġejjin mill-Ewropa għas-sussidji iridu jitqasmu, mhux fi żmien l-elezzjoni. Ila li dik tikkundizzjona kif ħajvutaw ċerti nies. Din ta' timing interessanti għax tqajmet minn naħa l-oħra wkoll fuq il-pubblikazzjoni tal-inkjesta Vitals. Leġvi timing isam il-ġiex naħat li qed tiġi kontestata fuq affarijiet differenti. X'Unjoni Ewropea temmen fiha inti bħala Louisan Police? Ara, l-Unjoni Ewropea dejjem miexja lejn il-protezzjoni taċ ċittadin. U għandu jkun. Ġifieri qegħdin insibu iktar għaqda, però kull pajjiż jibqa' bl-identità tiegħu u kull ċittadin huwa dejjem iktar protett f'kull pajjiż Ewropew. Imma jekk inti tkun eletta biex tkun fil-Parlament Ewropew, fuq x'taħseb li taħdem? Jiena il-viżjoni tiegħi huwa l-ewwel nett it-tisħiħ tad-demokrazija, kif diġà għadlek. Mhux biss għaliex li qed naraw lokalment għandu jkun eye-opener, għandu jkun anka fl-isfond ta' xġara fil-Polonja u l-Ungerija. Imma anka minħabba the rise of the far right. Qed iqum il-lemin estrem. Ġifieri u għalhekk għandna nipproteġu iktar id-demokrazija. Illa li fejn m'hemmx demokrazija, id-drittijiet tal-bniedem mhumiex garantiti u għandek ħafna iktar riskju ta' inġustizzi. Qed issemmi il-lemin estrem u l-far right. Nista' nsemmilek ħaddieħor fuq l-ispettru politiku jekk in-nies jivvutaw lilhom mhux għax ikunu jridu lilhom mhux dik id-demokrazija. Dik id-demokrazija, però il-far right x'jagħmel? Iwiegħed kollox il-kulħadd. U mbagħad fejn ma jasalx, għax ma jkunx possibbli li jasal għax inti ma tistax twiegħed kollox il-kulħadd. Jibda jwaħħal f'dak u fl-ieħor. Issa, id-demokrazija taħdem għaliex għax tipprovdi sistemi fejn kulħadd huwa moqdi, fejn kulħadd għandu drittijiet imuru joħodhom bla ma jmur jitkarab għand l-ebda ministru għand ħadd. Però hija faceless, hija bla wiċċ. U meta jkun hemm instabilitajiet, ħafna nies ikunu jridu jidentifikaw ma' xi ħaġa. Allura dak li jappella s-sentiment, dak li iwiegħed kollox il-kulħadd, isir iktar popolari. Però dak li qed iwedek u dak li qed jappella lek għas-sentiment mhux bil-fors u mbagħad ħajtik dak li inti timmerita. Jiġifieri irridu noqogħdu attenti. Veru li jivvutaw għal far right, però jivvutaw il għaliex ikunu diżillużi għaliex iridu jħossu sens ta' identità u xi ħadd li jidentifikaw miegħu. U allura x'għandha tagħmel l-Unjoni Ewropea skont inti f'dan il-każ biex il-lemin estrem ma jieħux iktar mill-li ħaqqu mill-kejk politiku Ewropew? Ara, kulħadd sar qisu jara l-Ewropa bħala xi ħaġa il fuq miċ-ċittadin u mhux involuta. Għandna naqsu l-burokrazija u flok niddettaw di anka fuq livell lokali, anka biex niġbru żgħażagħ, niddialogaw. Għaliex id-dialogu u d-diskussjoni huma il-pedamenti tad-demokrazija. Jiġifieri għandna nerġgħu we go back to basics u nerġgħu nibdew niddiskutu ma' kull faxxa soċjali tan-nies.
Għaliex għażilt li tikkontesta mal-Partit Nazzjonalista? Qed nassumi li l-għażla ġiet mill-ġiex naħat le l-partit li talbek u inti forsi urejt ix-xewqa. Għaliex il-Partit Nazzjonalista? Huwa l-għażla naturali il għaliex dejjem emmen fin-nies. Jekk naraw l-istorja, rrit l-indipendenza għax emmen li l-poplu seta jieħu kien kapaċi jieħu rajh fideh. Rrit l-Ewropa il għaliex toffri opportunitajiet kbar, orizzonti ġodda għal kull faxxa ta' nies kemm għal dak li hu xogħol, kemm għal dak li hu studju. U għadu jemmen fin-nies, għadu jrid jinvesti fin-nies u dejjem iċ-ċittadin huwa fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. U allura dik hija l-għażla naturali tiegħi. U x'għandu jagħmel il-Partit ġri l-appell tiegħek lill-pubbliku hemm barra għaliex għandhom jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista mhux lil ħadd ieħor? Il għaliex il-Partit Nazzjonalista kif diġà dejjem emmen fin-nies u dejjem il-viżjoni tiegħu kienet li jinvesti fihom u li jaħdem għalihom, mhux biex jisserva bihom. Imma dik jista' jgħidilek kull partit ieħor għax jekk probabbilment kif ġieli ġara kelli kandidati oħrajn ta' partiti oħrajn hawnhekk kollha jgħidu li l-partit tagħhom huwa l-aħjar huwa dak li dejjem ħadem fl-interess tan-nies. Iva, ħanajdlek, milli tgħid tal-fatti hemm baħar jikumbatti, aħna niftaħru b'passat illi juri il-fatti kif huma. Kif il-Partit Nazzjonalista dejjem hemm fin-nies. Jekk tara il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma kollha investiment favur il-poplu. Huma investiment favur kull Malti. Mhux biss kull Malti li qiegħed jgħix hawn imma anka investiment għal ġenerazzjonijiet futuri. Meta għandek pereżempju li jrid l-ambjent bħala dritt fundamentali għalina u għal ġenerazzjonijiet futuri. Però din mhix elezzjoni nazzjonali, din mhix elezzjoni li ħadd elezzjoni nazzjonali għax fuq bażi nazzjonali, ma mhijiex elezzjoni li ħadd biddel gvern, issa ħallija li ż-żewġ naħat qed ipinġu waqsu isma' lilna vvutawna għax ħadd ikkonfermana u ħankunu iktar b'saħħitna. Lilna vvutalna għax wasal iż-żmien tal-bidla u għajja ħanbidlu. Il-ġiex naħat qishom dawn l-argumenti li qegħdin jagħmlu le argument wieħed u argument ieħor. Di mhix elezzjoni li ħadd ikkonferma gvern u lanqas ħadd bidlu l-gvern elezzjoni li wara 8 ta' Ġunju kollox ħajibqa' kif inhu. Għaliex l-argumenti kollha li qed isiru anke min-naħa tal-Partit Nazzjonalista u nazzjonali? Għaliex, meta għandek il-Partit Laburista illi qed jappella lil kulħadd biex jivvota għaliex maġġoranza kbira ħadd iskolpa lil kull min huwa akkużat ta' reati ħoxnin bħalma huma serq, tixħim u ħasil ta' flus. Bil-fors il-Partit Nazzjonalista irid jgħid li importanti li kulħadd jivvota għall Partit Nazzjonalista il għaliex jekk inti temmen f'demokrazija li taħdem u fejn tapplika s-saltna tad-dritt, inti temmen li kulħadd huwa ugwali quddiem il-liġi u ħadd ma hu il fuq mill-liġi, jiġifieri jekk xi ħadd tagħmel ħażin irrispettivament mill-kariga li kellu jew li għandu, irrid ipatti għal emilu, irrid jiġi moddi ħaq. Ma nistawx qegħdin nappellaw. Jiġifieri għandek partit li qed jappella għal mobrul. Però aħna rridu demokrazija li taħdem u b'saħħitha. Perswas li smajt l-esponenti tal-Partit Laburista u anke lill-Prim Ministru jgħid li l-Partit Nazzjonalista f'din l-elezzjoni m'għandux programm elettorali, mu qed joffri xejn fi programm elettorali, il-programm elettorali tiegħu huwa l-inkjesta Vitals. Qed tagħmlu hekk jew le? Ara, fil-fatt kont fuq il-programm ekstra u għaluli l-istess ħaġa u ħriġtilhom il-programm tal-Partit Nazzjonalista biex jaraw huma stess. Ma konniex niftehmin assolutament. Iva, imma hemm l-10 punti li iva nsaħħu d-demokrazija li naħdmu favur l-ambjent, hemm il-Partit Nazzjonalista ilu għaddej bi proposti minn mindu spiċċa fl-oppożizzjoni 11-il sen ilu. Però m'intomx qed titkellmu dwarhom u titkellmu affarijiet oħrajn, jew hekk qed titkellmu fuqhom huma ftit, mentri xi ħaġa oħra ħadet over. Qegħdin nitkellmu fuqhom, però is-sitwazzjoni kif inhi qed isir iktar enfasi fuq il-fatti li għaddejjin bħalissa milli fuq il-programm. Però nerġa' ngħid il-Partit Nazzjonalista ilu bi proposti mindu spiċċa fl-oppożizzjoni u l-gvern ġili proposti tal-Partit Nazzjonalista u għaddottom bħala tiegħu. Ġifieri tant kemm huma validi. Lubżan Pulis, kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet Ewropej ta' 8 ta' Ġunju, grazzi tal-li kont tal-programm Ras Imbras. Infakkarkom Ras Imbras mit-2 sal-ġimgħa
fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Dal-programm tistgħu taraw hemmhekk. Grazzi tal-li segwejtuna. Mela jgħaddit,